kienet teknikalità nuqqas proċedurali kien dan il-wassal il-Gvern Amerikan iwaqqa l-kas kontra l-Iranjan Ali Sadr illi xurilu kien instabħati ta' frodi u li kiser is-sanzjonijiet imposti mill-Istati Uniti. Is-sit ta' dak li xi darba kien il-Bank Pilatus issa huwa bniedem ħieles. Ali Sadr kellu jiġi kundannat fawissu u kien qed jiffaċċja sentenza li kienet titla sa massimu ta' 85 sena ħabs. U kien għadda ġuri illi sabu ħati, iżda l-qorti issa ddeċidiet li twaqqa l-każ fuq kwistjonijiet relatati ma' informazzjoni li kienet fil-possess tal-Gvern Amerikan u li ma kienx żvelata lit-tim tad-diviża ta' Ali Sadr. F'Marzu li għadda u kien instabħati illi kiser is-sanzjonijiet tal-Istati Uniti kontra l-Iran bir-rabtiet li kellu mal-Venezuela, akkużi illi ma kellhom x'jaqsmu xejn mal-allegazzjonijiet kontrih f'pajjiżna. Ali Sadr kien instabħati wkoll illi konfoffa froda u qarraq bil-Gvern tal-Istati Uniti, akkużi li issa seaqgħu wkollha. Il-blogger Kenneth Rizhuk, illi ilu mill-bidu jsegwi dan il-każ, sostna illi b'din id-deċiżjoni ma saritx ġustizzja. U b'reazzjoni għal dawn l-iżviluppi l-Fondazzjoni Defni Caruana Galizja talbet l-estradizzjoni immedjata ta' Ali Sadr lejn Malta sabiex jiffaċċja ġustizzja dwar l-iskandli kollha marbuta ma' Pilatus. Il-Bank Pilatus kien twaqqaf Malta ftit wara li l-Partit Laburista ħal poter fl-2013 u kien involut f'lista ta' skandli sakemm il-liċenzja tiegħu ġiet irtirata mill-Awtorità Bankarja Ewropea f'Ġunju tal-2018. U sa issa ma tieħdet l-ebdazzjoni kontra l-bank jew is-sit tiegħu f'Malta, minkejja l-evidenza u l-akkużi tqal illi hemm kontra Ali Sadr. L-Iranjan huwa l-istess persuna li meta feċ l-iskandlu E-Grant, kumpanija li sallu madna ma nafux ta' minni, kien der jaħrab bil-bagalji mill-uffiċċju tal-bank f'Taġbiex.